Għalikom Mary Rose Mallia! Temmijum għadla ma smewit, feċ tal-kewbit id-dawl. Beda l-lejl nizlet wara l-oljiet, xemx ta' ġrajiet li nħbit, f'tali modi tifkiriet, fis-sijat ta' tlamijiet. Fuq l-uċuħ tal-eżis imħabbit, min ġo sħabit islim. Fuq ħaddejn tuli triq da fiskin, joħolmu bil-ħlewit ta' tfulija żminijiet, jaqgħu ħelwa il-bewsiet. Ta' din l-hemm li ħabbet sħiħ, ta' din l-omm li ċarbet l-ġieħ, ta' din l-omm għajn ta' mistriħ lila kull ġid. Waqa l-lejl u fil-ħemda l-mewġiet jaħbtu bħal ħsibijiet, mal-irjieħ u taż-żiffa l-fewġiet inħoss itqan irid, tom li daqet itxaħdiet, om li radit nisma l-ħlew tal-għaniet ta' din l-omm is-sejħiet. U r-riħ jitwiddaq lil-mijiet biex jinessin imwiet, ġrajja lil-lum intesit, u ftaq qalbi lejn qalbit. Mamma mia, Mary Rose! Mwah, mwah. Il-weekend it-tajb sara tajba li l-kol, kif Lilek għandna, Mary ukoll. Rose? Kif tarani bil-ġid? Mamma mia, hi. Always pretty! Interpretazzjoni minn l-aqwa mek din l-om. Din hija waħda minn dawk is-songs li kull darba li tismaħħa hekk tidħol bom. It will carve your heart. Ux vera, hija songs hekk. U kemmila li ġiet nieqsa l-mama eżjed inqossa. U aktar sentiment, ux vera. Bla ma trid aħna minn ikun qed jesibixxi, dejjem ikun hemm dik is-song li Illi tamal ekku, ma xi ħaġa. ekku. U nafu li l-karriera ta' Mary Rose dak li huwa kant hija fulfilled probabbilment, ux vera. Imma għandi kurzità, Mary Sprechen Rose. Deutsch. Iva, naf li kien hemm xi ħaġa, għadek għaddejja fuq dan il-proġett, Mary Rose. Il-ġimgħa d-dieħla
Terġa' ittir. Nerġa' sprechen Deutsch. Proset, Pasta mamma. Proset, pasta. Jixkoħ ganzetak pasta und isst nur pizza, di idiot? L-idiot fimt missi. Semmek Ma wasalna. trittamela bit-Taljan. U koll. Cucino tutta la giornata la pasta e lui mangia solo la pizza, l'idiota. Emmek mux ħazin, emmek edi mux Fimtni, ħazin. emmek. Imma, Mary Rose, appartijek, għandi kurzita. Il-xena tal-mużika l-lum, u diri songs ġodda li ħorġu l-lum. U mal qalbek joġbuk, jole? Mux ġifiri, mux kolla. Għandi kurzita ħana il-għalli, so inti pala karattru, suġda babli, u għat min jaf, Mary Rose, ek joġbu iġ dal-istil illi ovvjament il-lum edin insegu. ċiri kantajta ġifiri, minnom jina ġifiri u l-Ġermanja reġad bit il-ħagġa. Song veru moderna, Pink Shoe Stepping on You. Mamma mia, ġifiri, ta' 62, għax issa 63, ta' 62 erġaw batu għalija l-Ġermanja. Mamma mia, Jina, Mary Rose, fissa minn tim ta' Spital Lucas Entertainment, nawguraw lek minn iħqalbna u grazzi u kol tal-li onorajtna bil-prezenza tijak u kol minn għu ftitiħor, ovvjament, ħanerġaw nsejħu lek. Sa' najdlek bil-Ġermanis, biex Peter. Biex Petrim. Issa ma tfer. Imma, ok, tajjeb. Għaxġeda ħadna Peter, intom ukoll. Għanna l-spettaklu tana jkompli palma tilkom waqt il-program tana.